Meta wasal iż-żmien li jkun meħud mid-dinja, dawwar wiċċu biex imur Ġerusalemm. Paċi messaġġiera qudiemu u x'intelqu daħlu fl-aħar tas-Sammaritani biex iħejjulu fejn joqgħod, imma ma laquhx għax kien sejjer Ġerusalemm. Malli raw dan, id-dixxipli Ġakobu u Ġvanni qalu: Tridx ngħidu biex jinżel nar mis-sema u jeqridhom. Imma hu daru ċanfarhom u telaq għal raħal ieħor. Huma u mexjin fit-triq qalu wieħed: Nimxi warajk kull fejn tmur, qalu Ġesu. Il-volpijiet għandhom il-ħofor bit-tjur tas-sema il-bejtiet, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Lil wieħed ieħor qallu: Imxi warajja, qallu: Ħallini l-ewwel imur nidfen il-missieri. Qallu Ġesu: Ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom, imma int tmur x'għandar is-saltna ta' Alla. Ieħor qal: Jien niġi warajk mulej, imma ħallini l-ewwel insellem lin-nies ta' dari. Qallu Ġesu: Min wara li jaqbad il-moħriet iħares lura mhux tajjeb għas-saltna ta' Alla. Wara dan għażel il-mulej 72 oħra u bagħthom tnejn qudiemu f'kull belt u post fejn kellu jmuru u qalilhom: Il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela il-Sid il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru wara qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. La ġorrux u la borża u la ħorġa u lanqas qorq, la ssellmu l-ħadd fit-triq. F'kull dar li tidħlu l-ewwel għidu s-sliem lil din id-dar. U jekk ikun hemm min ħaqqu sliem jistrieħ sliemkom fuqu, inkella jerġa' lura għandkom. Ibqgħu fl-istess dar u kulu u jxorbu milli għandhom, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. La tgħaddux minn dar għall-oħra. F'kull belt li tidħlu u jilqgħukom kulu dak li jqegħdulkom u fejqu l-morda li jkun hemm wejdulhom: Wassitilkom is-saltna ta' Alla. Imma fil-belt li tidħlu u ma jilqgħukomx oħorġu fl-imsieraħ tagħha qgħidu: Imqar it-trab ta' din il-belt li weħel ma' riġlejna, infarfruh fuqkom, iżda kunu għafu dan li qorbot is-saltna ta' Alla. Ngħidilkom li jkun eħfef għal Sodom f'dak il-jum milli għal dik il-belt. Ħażina għalik Korazin, ħażina għalik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kien ikun ilhom li nidmu lebsin xkora u mixħutin fuq l-irmiet. Imma għal Tir u Sidon ikun eħfef jum il-ħaq milli għalikom. U int Kafarnum, se togħla sas-sema, sal-infern titniżżel, min jisma' lilkom jisma' lili, u min iwarrab lilkom iwarrab lili, u min iwarrab lili iwarrab il-min bagħatni. Reġgħu lura it-72 ferħanin u qalu: Imqar ix-xjaten joqogħdu taħtna f'ismek, u qalilhom: Kont nara x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Ara, tajtkom is-seta' timxu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u taħkmu fuq kull qawwa tal-għadu u xejn ma jista' jagħmlilkom ħsara. Imma mhux b'dan għandkom tifirħu l-ispirti joqogħdu taħtkom, iżda ifirħu li jismijietkom miktuba fis-smewwiet. Dak il-ħin kien imqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier Sid tas-sema u l-art, żammejt dawn il-ħwejjeġ moħbija lill-orrief u lid-denin u għarrafthom liż-żgħar. Iva missier għax hekk għoġbok, kollox mogħti lili minn missieri. Ħadd ma jaf min hu liben ħlief il-missier u min hu l-missier ħlief liben u min irid liben jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli tiegħu weħidhom u qal: Imberkin l-għajnejn li jaraw dawk li taraw intom, għax ngħidilkom li ħafna profeti u slaten riedu jaraw dak li taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li tisimgħu intom u ma semgħux. U wara, wieħed mallem tal-liġi qam u biex iġarbu qal: Mallem, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Wieġbu: Fil-liġi x'hemm miktub, x'taqra? Wieġeb u qal: Ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu, u lil għajrek bħalek innifsek. Qallu: Tajjeb weġibt, għamel dan u jkollok il-ħajja.
Imma dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: "U min wajri?" U qabad Ġesu u qal: "Wieħed raġel kien nieżel minn Ġerusalemm lejn Ġeriko u waqaf idejn il-ħallelin li neżżowh, darbuh u telqu wara li ħallewh nofsu mejjed. Mela nserta għaddej minn dik it-triq qassis li malli rah warrab u baqa' sejjer. Hekk ukoll Levita li kien għaddej minn hemm malli rah baqa' sejjer. Imma wieħed Samaritan li kien iterraq ġie ħdejh u x'ħin rah tħassru u resaq u rabatlu l-ġrieħi wara li sawwablu żejt u imbit. Imbagħad rikbu fuq il-bima tiegħu u ħadu l-lukanda u ħa ħsiebu. L-għada ħareġ żewġ dinieri u tawhom lir-raġel tal-lukanda u qallu: "Hu ħsiebu u dak li tonfoq iżjed nagħtihulek meta nerġa' ngħaddi." Min minn dawn it-tlieta jidhirlek li kien proxmu ta' dak li waqaf idejn il-ħallelin? Wieġeb: dak li jagħmel ħniena miegħu. Qallu Ġesu: "Mur u għamel hekk int ukoll." Huma sejrin daħlu f'raħal u mara jisimha Marta laqetu id-dar. Kellha oħta jisimha Marija li qadet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisma' il-kelma tiegħu. Marta kienet imħabbta ħafna biex tħejjilhom. Waqfet u qalet: "Mulej, mhu xejn dan għalik li oħti ħallitni nħejji waħdi? Ejdilha mela biex tenni." Wieġeb il-mulej u qalilha: "Marta, Marta, inti titħabat u tinketta l-ħafna ħwejjeġ. Ftit jew ħaġa waħda hi biżżejjed." Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdiliex. Kif kien l-imkien jitlob, x'ħin waqaf, qallu wieħed mid-dixxipli tiegħu: "Mulej, għallimna nitolbu, bħalma għallem Ġwanni lid-dixxipli tiegħu." Qalilhom: "Meta titolbu għajdu: Missier, jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u ħfrilna d-nubietna, għax aħna wkoll naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri." Qalilhom ukoll: "Min minnkom ikollu ħabib u jmur għandu f'nofs il-lejl u jgħidlu: Ħabib, isnif li 3 ħobżiet, għax ġie għandi ħabib tiegħi mis-safar u m'għandix x'inqedlu qudiemu, u dak minn ġewwa jwieġbu u jgħidlu: Iddejjaqnix, il-bib tiegħi diġà magħluq u riedi qegħdin fil-frix miegħi, ma nistax inqum u nagħtik. Ngħidilkom li jekk ma jqumx u jagħtih għax ħabib tiegħu, iżda mħabba l-insistenza tiegħu iqum u jagħtih kemm jeħtieġ. Għalhekk ngħidilkom: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom, għax kull min jitlob jaqla, u min ifittex isib, u min iħabbat jiftaħlu. Liema missier f'fostkom jekk ibnu jitolbu l-ħobż jagħtih ġebla, jew jitolbu ħuta u flok ħuta jagħtih serb, jew jitolbu bajda u jagħtih skorpju. Mela jekk intom li intom ħżiena tafu tagħtu ħwejjeġ tajba lil uliedkom, kemm aktar il-missier mis-sema jagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li jitolbuh. Kien qiegħed Ġesu joħroġ xitan u kien dan imbikkem. X'in ħareġ ix-xitan tkellem l-imbikkem u staġbu l-ġmiej. Imma xi wħud minnhom qalu: bis-saħħa ta' Beelzebul, ir-rajjes tax-xjaten, joħroġ ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh kienu jitolbu minn għandu sinjali mis-sema. Iżda u wara f'ħsibijietom u qalilhom: kull salta mifruda kontra tagħha nnifisha titħarbat u d-dar fuq dar taqa'. Jekk xitan u mifrud kontra tiegħu innifsu, kif iżżomm sħiħ is-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li bis-saħħa ta' Beelzebul noħroġ ix-xjaten. Jekk jien bis-saħħa ta' Beelzebul noħroġ ix-xjaten, uliedkom
bis-saħħa ta' min joħorġuhom għalhekk huma jkunu imħalfin tagħkom. Jekk bis-saħħa tal-ħila ta' Alla noħroġ ix-xjaten, mela waslet fostkom is-saltna ta' Alla. Meta wieħed qawwi, armat tajjeb, jassas il-daru, fis-sliem ikunu wejġu. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaħbad għalih u jirbħu ineħħilu l-armi kollha li bija kellu rasu mimlija u jqassam il-priża min mhux miegħi u kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Meta noħroġ l-ispirtu mniġġes mill-bniedem, imur jimxi f'postijiet bla ilma, fittex mistrieħ, u meta ma jsib xejn, ħanerġa' mmur dari mnejn ħriġt, u x'ħin jiġi jsiba miknusa u mżejna. Imbagħad imur jġib miegħu 7 spirti oħra qar minnu u jgħidlu jagħmru hemm u jkun l-aħħar ta' dak il-bniedem qar mill-ewwel. U jitkellem hekk waħda mara mill-ġemgħa li tleħinha u qartlu: imbierek il-ġuf li ġibek u s-sider l-erdajt. Imma hu qalilha: imma aktar imberkin dawk li jisemgħu l-kelma t'Alla u jħarsuha. Kif kienu l-ġmiegħi jitrassu, qabad jgħid: dan in-nisel nisel ħażin, jitlob sinjali imma ma jinbagħtu l-ebda sinjal, ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma kien Ġona sinjal għal Ninwin, hekk ikun bien il-bniedem għal dan in-nisel. Is-salta ta' nofsinhar tqum f'jum il-ħaq man-nies ta' dan in-nisel u tagħmel ħaq kontrihom. Għax hi ġiet minn tru fl-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u qara hawn minnu aqwa minn Salamun u n-Ninwin iqumu f'jum il-ħaq ma' dan in-nisel u jagħmlu ħaq kontrihom għax huma jnidmu mit-tnidija ta' Ġona. U qara hawn minnu aqwa minn Ġona. Ħadd ma jixelmu sbieħ u jqiegħdu fil-moħbi jew taħt il-kejl, imma fuq l-imnara biex min jidħol jara d-dawl. Il-musbieħ tal-ġisem hija għajnejk. Jekk għajnejk isafja, ġismek kollu ikun jibdi. Imma jekk hi ħażina, ġismek ikoll ikun imdalla. Qis mela id-dawl li hu fik ma jkunx dlam. Kif kien għadu jitkellem, stiednu wieħed biex jiekol għandu. Daħal u qagħad fuq il-mejda. Staġeb il-Fariżew meta ra li ma kienx inħasel qabel l-ikel. Qallu l-mulej: issa intom il-Fariżin tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, iżda minn ġewwa intom mimlijin bis-serq u bil-ħażen. Boloħ, min għamel barra m'għamilx ukoll ġewwa? Imma għatu karità minn dak li hemm ġewwa, u wara kollox nadif għalikom. Imma ħażin għalikom ja Fariżin li tħallsu id-diċmi fuq in-nanieħ u l-fejġel u l-ħxejjex kollha u tħallu l-ħaq u l-imħabba ta' Alla. Dawn kien imiskom tagħmlu u dawk ma tħalluhomx. Ħażin għalikom ja Fariżin li tħobbu l-ewwel is-siġġijiet fis-sinagogi u t-tislim fl-imsieraħ. Ħażin għalikom għax intom bħal oqbra li ma jidhrux u n-nies jimxu fuqhom bla ma jafu. Wieħed għaref tal-liġi qabeż qallu: Mgħallem, b'dal-kliem inti qiegħed tgħajjar lilna wkoll. Qal: ħażin għalikom ukoll jew rrif tal-liġi għax tabbu n-nies b'tabijiet li ma jifilħuhomx u li intom ma tmissuhomx anqas b'seba' wieħed. Ħażin għalikom għax tibnu l-oqbra tal-profeti li qatluhom missirijietkom. Hekk intom xhieda tal-emejjel ta' missirijietkom li jogħġbukom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Għalhekk qal l-erf ta' Alla: nibgħatilhom profeti u apostli u xi wħud joqtluhom u xi wħud jaħqruhom biex dan in-nisel jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li xxerret mill-ħolqien tad-dinja minn demm Abel sa demm Zakkarija li kien maqtul bell-artal u s-santwarju. Iva ngħidilkom, dan in-nisel ikollu jagħti kont.
Ħażin għalikom, jew ir-rief tal-liġi, li ħadtu l-muftieħ tal-erf intom u ma tħalltux, u dawk li rridu jidħlu ma ħallejtuhomx. X'inħareġ minn hemm bdew il-kittiba u l-Fariżin jiddarsu sħiħ u jrossuh b'ħafna mistoqsijiet u junsbulu biex jaqbduh b'xi kelma minn fommu. Waqt li kienu miġmuwejn eluf ta' poplu u jrossu l-xulxin, beda jgħid lid-dixxipli tiegħu: ħarsu rwieħkom mill-ħmira tal-Fariżin li hi l-wiri ta' ħaġa boħra. Xejn mhu motti li ma jinkixifx u moħbi li ma jinarafx. Dak li tkunu qedtu fid-dlam jinstema' fid-dawl, u dak li tkunu qedtu fil-widna fil-kmamar jixxandar fuq il-bjut. Ngħid lilkom ħbieb tiegħi, la tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem, u wara dan ma jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Nurikom minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatel għandu s-seta jitfa' fl-infern. Iva ngħidilkom, minn dan ibżgħu. 5 għasafar mhux b'filsejn jinbigħu, u anqas wieħed minnhom mhu minsi quddiem Alla. Imma mqarx għal raskom huwa wkoll magħdud, la tibżgħux. Intom tiswew aktar minn ħafna għasafar. Ngħidilkom li kull min jistqarrni quddiem il-bnedmin, jistqarru bin il-bniedem ukoll quddiem l-anġli ta' Alla. U min jiġħadni quddiem il-bnedmin, ikun miċħud quddiem l-anġli ta' Alla. Kull min jgħid kelma kontra bin il-bniedem jinħafirlu. Imma min jidej bl-Ispirtu Santu ma jkollux maħfra. Meta jeħdukom quddiem il-ġemat, l-imħalfin u l-ħakkiema, la tħabtux raskom kif u biex tiddefendu ruħkom jew x'se tgħidu, għax l-Ispirtu Santu jallimkom dak il-ħin x'għandkom tgħidu. Qallu wieħed mill-ġema: Mgħallem, għid lil-ħija biex jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu: Raġel, min għamilni fuqkom imħallef jew qassam? Imbagħad qalilhom: qisu u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax fil-kotra ta' ġidu qiegħda l-ħajja tal-bniedem. U qalilhom tixbieħa hekk: wieħed raġel għani ir-raba radlu ħafna u beda jaħseb bejnu u bejn ruħu: x'nagħmel għax m'għandix fejn naħżen il-frott tiegħi. Qal: hekk nagħmel, inħott l-imħażen tiegħi u nibni oħrajn akbar u niġma' hemm il-qamħ kollu u ġidi. U ngħid lil ruħi: ruħi, għandek ħafna ġid merfuħ għal ħafna snin. Strieħ, kul, ixrob u tenna. Imma Alla qallu: iblaħ, dal-lejl tkun mitlub trott ruħek u kull ma ħejjejt ta' min ikun. Hekk jiġrilu min jaħżen għalih innifsu u mhux għani ma' Alla. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: għalhekk ngħidilkom la tinkwetawx għall-ħajja x'se tieklu, lanqas għall-ġisem x'se tilbsu, għax il-ħajja aħjar mill-ikel u l-ġisem aħjar mill-ilbies. Ħarsu lejn iċ-ċawl li la jiżirew u lanqas jaħsdu, li m'għandhomx matmura anqas maħżen, imma Alla jiet magħhom. Kemm tiswew intom aktar mit-tjur? Min minnkom billi jinkwieta jista' jtawwal omru b'tul ta' drieħ wieħed? Mela jekk ma tistgħux tagħmlu l-iżgħar ħaġa, għax tħabblu raskom għal ħwejjeġ l-oħra. Ħarsu lejn il-ġilji tar-raba, kif u la jażlu u lanqas jinsġu, imma ngħidilkom li anqas sarmun fil-kobor tiegħu kollu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk il-ħaxix tar-raba li llum u għada jintefa' fil-forn, Alla ilbsu hekk, kemm aktar lilkom ja nies ta' twemmin żgħir. U intom la tfittxux tiklu u x'tixorbu u tħabtux raskom. Dawn kollha jfittxuhom il-pagani tad-dinja, imma missierkom jaf li teħtieġu dan. Għalhekk fittxu s-saltna tiegħu
u dawn jingħatawlkom żieda. La tibżax, ja meħla żgħira, għax missierkom għoġbu jagħtikom is-saltna. Bijew kull ma għandkom u għatuh karità. Għamlu għalikom boros li ma jiqdimux, teżor li ma jonqos qatt fis-sema, fejn l-ebda ħalliel ma jersaq u anqas ma teqret is-susa. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek, hemm qiegħda wkoll qalbek. Żommu ġenbejkom imħażmin u l-imsiebaħ mixewla, bħal nies jistennew il-sidhom meta jiġi mittieġ biex ħin jasal jħabbat jiftħulu malajr. Imberkin dawk il-qaddejja li x'ħin jiġi sidhom isibu jisru. Ngħidilkom is-sewwa li jitħażżem u jqiegħdhom fuq il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U jekk jiġi fit-tieni jew fit-tielet sara u jsib hekk, imberkin huma. Kunu għafu dan, li jekk ikun jaf sejt id-dar x'in jiġi l-ħalliel, jisar u ma jħallix daru tinfetaħ. U intom kun mħejjin għax fis-sija li ma tobsrux jiġi bejn il-bniedem. Qal Pietru, mulej, għalina qiegħed tgħid din it-tixbija jew għal kulħadd. Wieġeb il-mulej, min taħseb li hu il-prokuratur fidilu għaqli li qiegħdu sidu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom faqtu semhom tal-ikel. Imbierek dak il-qaddej li x'ħin jiġi sidu jsibu jagħmel hekk. Ngħidilkom is-sewwa li qiegħdu fuq ġiedu kollu. Imma jekk jgħid dak il-qaddej f'qalbu, jiddawwar sejdi ma jiġi u jibda jidrob il-qaddejja u jiekol u jixrob u jisker. Mbagħad jiġi sid dak il-qaddej f'jum li ma jistenniex u f'ħin li ma jobsorx. Jaqsmu tnejn u jagħti semu ma' dawk li ma jemmnux. Imma dak il-qaddej li ara fir-rieda ta' sidu u ma ħejjiex u ma għamilx ir-rieda tiegħu jaqla ħafna swat. Imma dak li ma rafiex u għamel dak li ħaqqu is-swat ikun imsawwat ftit. Min taw ħafna jitolbu minn għandu u min irħewlu ħafna f'idejh iżjed jitolbuh. Nar ġejt nitfa' fl-art u xirrid iżjed jekk diġà qabad. Jien għandi nitgħammed ma'mudija u kif jien imnikked sa ma jseħħ. Taħsbu intom li ġejt biex inġib is-sejf fuq l-art? Le ngħidilkom, imma firda. Għaliex minn issa l-qudiem ikun hemm 5 f'dar waħda mifrudin. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfiret il-missier kontra ibnu u l-iben kontra missieru. L-om kontra binta u l-bint kontra omma. U ir-raġel kontra mart bina u mart liben kontra żewġa. Qallu koll il-ġmiej, meta taraw sħaba tiela mill-punent, dak il-ħin tgħidu li ġejja x-xita u hekk ikun. U meta jonfoħ ir-riħ isfel, tgħidu li ġejja sħana u tkun. Jan nies ta' żewġ tuċuħ. Tafu tarfu wiċċ l-art u wiċċ is-sama. U dan iż-żmien kif ma tafux tarfuh? Għaliex minnkom infuskom ma tażlux is-sewwa? Waqt li jien sejjer għand il-ħakem ma dak li għandu jieħu minn għandek, qis li teħles minnu fi triq li ma jaħdokx quddiem l-imħallef u l-imħallef jerħik f'idejn eżekutur tas-sentenza u dak jitfek il-ħabs. Ngħidlek li ma toħroġ minn hemm sa ma tħallas sa lanqas ħabba. Waslu dak il-ħin li xi wħud li taw l-aħbar tal-Galarin li ħallat Pilatu demmhom ma' demm il-vittmi tas-sakrifiċċji tagħhom wieġeb u qalilhom: taħsbu intom li dawk il-Galarin li batew dan kienu mitinbin aktar mill-Galarin kollha? Le, ngħidilkom, imma jekk ma tindmux tintilfu il-koll bħalhom.
jew dawk it-18 li waqa' fuqhom it-torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu ħatjin aktar minn nies kollha li jagħmlu Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux tintilfu il-kol bħalhom. U qalilhom dit-tixbieħa. Kellu wieħed siġra tat-tin imħawla fl-għalqa tiegħu ta' dwieri u ġie jfittex il-frott fiha u ma sabx. Qal lill-ħaddiema tal-għalqa inni 3 snin niġi infittex il-frott u ma nsibx. Aqtaħħa, għalfejn tkiet l-art. Wieġeb u qalulu, Mugħallem, ħalli għad is-sena l-koll sakemm nażaq madwarha u nagħtiha id-demel. Jekk tagħmel frott is-sena d-dieħla, tajjeb, jekk le aqtaħħa. Kien qiegħed jgħallem fis-sinagoga nhar ta' Sibt. U kien hemm mara li kienet ilha 18-il sena maħkuma minn marda. Kienet milwija u ma kienitx tista' tħares il fuq. Malli Ġesu raha sejħilha u qalilha: Mara, inti meħlusa mill-marda tiegħek. Mett idu fuqha u minnu fih qamet u bdiet tfaħħar lil Alla. Imma l-kap tas-sinagoga mada għal Ġesu, fejjaq nhar ta' Sibt, qabad u qal lill-ġemgħa: Hemm 6 ijiem li fih wieħed għandu jaħdem. Dan ejja u fejjaq u mhux nhar ta' Sibt. Wieġeb il-mulej u qallu: Ja nies b'żewġ toċuħ, ma jħollx kull wieħed minnkom nhar ta' Sibt il-barri tiegħu jew il-ħmar bil-maxtura u jagħtih jisqih? U dan u din bint Abraham, u x-xitan rabata għal 18-il sena. Ma kellix tinħall minn din ir-rabta nhar ta' Sibt. Kif qal dal-kliem, stħaw dawk illi kienu ħaduha miegħu. Imma l-poplu kien ferħan l-għemil kollu tiegħu tal-għaġel. Mela qal: lil xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla, ma xiex inxebħuha. Tixbaħ iż-żerrija tal-mustarda li raġel qabad u żera fil-ġnien tiegħu u kibret u saret siġra kbira u t-tjur tas-sema ġew jiskennu fuq il-frieqej tagħha. Qal ukoll: ma xiex inxebħu is-saltna ta' Alla. Tixbaħ lill-ħmira li mara taqbad u titfa' għal 3 sit tqieq sakemm terr kollu. U kien għaddej mill-bliet wirħula jgħallem u miexi lejn Ġerusalemm. Qallu wieħed: Mulej, huma ftit dawk li salvaw? Qalilhom: Tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq, għax ħafna ngħidilkom ifittxu jidħlu u ma jistgħux. Wara li sit id-dar ikun qam u għalaq il-bieb, intom minn barra tibdew tħabtu l-bieb u tgħidu: Mulej, iftħilna. Iżda hu iwieġeb u jgħidilkom: Ma nafx b'nejn intom. Imbagħad tibdew tgħidu: Kilna u xrobna quddiemek u għallimt fl-imsieraħ tagħna. Imma jgħidilkom: Ma nafx b'nejn intom, warbu minni intom il-koll li tagħmlu l-ħażen. Hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snien meta taraw l-Abram u l-Iżak u l-Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom mitfewwejn barra. Jiġu mill-lvant u mill-punent, mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu fuq il-mejda fis-saltna ta' Alla. U ara, dawk li huma l-aħħar ikunu l-ewwel u dawk li huma l-ewwel ikunu l-aħħar. Dak il-ħin resqu xi Fariżin jgħidulu: Itlaq u mur minn hawn għax Erodi jrid joqtlok. Qalilhom: Morru wejdu lil dak il-volpi: Ara, jien noħroġ ix-xjaten
u nagħti l-fejqan illum u għada u fit-tielet jum nintemm. Imma jeħtieġ li jien nimxi illum għada u l-jum ta' wara, għax ma jixraqx il-profeta imut barra minn Ġerusalem. Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profeti u tħaġġar il-dawk li huma mibgħutin lilek. Kemm il-darba rrid niġma' uliedek bħalma tiġma' tiġieġa l-flieles tagħha taħt ġwen ħajja. U ma rridx. Ara, darkom se tkun ilkom mitluqa. Ngħidilkom li ma tarawniex aktar sa ma jasal il-waqt li tgħidu imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Mela meta daħal nhar ta' Sibt fid-dar ta' wieħed mill-barat tal-Fariżejja l-ikla, huma kienu wassa tiegħu. U wara, kien hemm qudiemu raġel marid bl-ilma. U qabbad Ġesu u qal lill-orrif tal-liġi u lill-Fariżin: jiswa li wieħed ifejjaq nhar ta' Sibt jew le. Iżda huma baqgħu siekta. U qabdu fejqu u batu. U qalilhom: min minnkom jaqalu ħmar jew barri fil-bir u ma jtallgħux malajr nhar ta' Sibt? U ma setgħux iweġbuh għal dan. Imbagħad qal lill-mistednin tixbieħa, 10 kif kienu jażlu l-ewwel postijiet. Meta tkun mistieden minn xi ħadd tat-tieġ, la toqgħodx fl-ewwel post li ma jkunx hemm xi wieħed ogħla minnek mistieden minnu. U jiġi dak li stieden lilek u lilu u jgħidlek: għat il-post lil dan, u inti tirex u tmur fl-aħħar post. Imma meta tkun mistieden, mur oqgħod fl-aħħar post, biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek: ħabib, itla l fuq. Imbagħad ikollok ġieħ quddiem dawk kollha ta' fuq il-mejda, għax kull min jolli lilu nnifsu jitniżżel, u min iniżżel lilu nnifsu jitolla. Qal ukoll lil dak li kien stiednu: meta tagħti xi pranzu jew ikla, la ssejjaħx il-ħbiebek, lanqas il-ħutek, lanqas il-qrabatek, lanqas il-ġirinonja li ma jistidnukx huma wkoll u jpattulek. Imma meta tagħmel xi ikla, sejjaħ il-foqra, il-magħtubin, it-sopob, il-għomja, u imbierek int għax ma għandhomx jiroddulek, imma jitrodlok fil-qawmien tat-tajbin. Kif sema dan, wieħed minn dawk li kunu fuq il-mejda qallu: imbierek min jiekol l-ikel fis-saltna ta' Alla. Qallu: wieħed raġel għamel ikla kbira u stieden ħafna. U bagħat il-qaddej f'ħin l-ikel jgħidu l-mistednin: ejjew, għax diġà kollox imħejji. U kollha kemm huma bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu: xtrajt għalqa u jeħtieġ immur nara, nitolbok tgħadirni. Ieħor qal: xtrajt 5 tiżwieġ baqar u se mmur nipprovhom, nitolbok tgħadirni. Ieħor qal: iżżewwieġt u għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura u ħabbar dan kollu lil sidu. Imbagħad saħan sit id-dar u qal lill-qaddej tiegħu: oħroġ malajr fl-imsieraħ fit-toroq tal-belt u l-foqra u l-magħtubin u l-għomja u t-sopob daħħalhom hawn. U qal il-qaddej: ja sidi, sar kif ordnajt u għad baqa' l-post. Qal is-sit lill-qaddej: mur fit-toroq u fil-modijiet u ġielhom jidħlu biex timtela dari, għax ngħidilkom li ħadd minn dawk li kienu mistiedna ma jduqu l-ikla tiegħi. Kienu mexjin miegħu ħafna nies. Daru qallhom: jekk xi ħadd jiġi għandi u ma jogħbodx il-missieru, l-ommu, il-martu, lill-uliedu u l-ħutu, irġielu nisa u saħansitra ħajtu, ma jistax ikun dixxieplu tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja, ma jistax ikun dixxieplu tiegħi. Għax min minnkom li jrid jibni torri ma joqgħodx l-ewwel iqis in-nefqa tiegħu jekk m'għandux biex itemma? Inkella jekk wara li jkunu qiegħed is-sisien ma jkunx jista' jtemm, dak kollha li jarawh jibdew jiddieħqu bih u jgħidu:
dar raġel beda jibni u ma setax itemm. Jew liema sultan li sejjer jitqabad ma' sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel jarbel jekk jistax b'10,000 jaħbad għal wieħed li ġej għalih b'20,000. Inkella kif ikun għadu fil-bogħod jibatlu ambaxxata biex jitlob islieb. Hekk kull wieħed minnkom li ma jitlaqx ġidu kollu ma jistax ikun dixxieplu tiegħi. Tajjeb il-melħ, imma jekk il-melħ jitlef imluħtu biex jerġa' jitjieb. U la jiswa l-art u anqas għall-miżbla. Jarmuh barra, min għandu widnieħ biex jisma' ħajisma'. Kienu il-pubblikani kollha u l-mitinbin resqin lejh biex jisimgħuh u kienu l-Fariżin u l-kittiba jgergru jgħidu dal-bniedem jilqa' l-mitinbin u jikol magħhom. Għalilhom din it-tixbih. Min minnkom ikollu mitnaġa u jekk jitlef waħda ma jħallix id-99 fid-deżert u jmur lejn il-mitlufa sa ma jsiba? U meta jsiba jerfaħha fuq spallejh ferħan u x'kien imur id-dar isejjaħ il-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa tiegħi il-mitlufa. Hekk ngħidilkom ikun hemm aktar ferħ fis-sema għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 li ma jeħtieġux indiema. Jew liema mara li jkollha 10 driem u titlef dirhem wieħed ma tixxelx il-mużbieħ u tiknes id-dar u tfittex bir-reqqa sa ma ssibu. U meta ssibu, issejjaħ il-ħbieb u l-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt id-dirhem li kont tlift. Hekk ngħidilkom ikun hemm ferħ għal planġri ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Qal ukoll: raġel kellu żewġ titfal u qal iż-żgħir fosthom lill-missier u missier għatini sem li jmissli mill-wirt u qasmilhom ġidu. Ftit jiem wara iż-żgħir ġabar kollox u siefer fart imbeda u hemm berbaq ġidu bħajja ta' ħala. Meta nefaq kollox, ġie ġuħ kbir f'dak il-pajjiż u beda jħoss il-għaks. U mar daħal ma' wieħed min-nies ta' dak il-pajjiż li bagħtu fir-rabajra l-ħnieżer. Kien jixtieq jimla zaqqu bil-ħarrub li kienu jieklu ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal: hemm ħaddiema mikrija f'dar missieri mxebbejn bil-ħobs u jien hawn qiegħed immut bil-ġuħ. Ħanqum murant missieri u ngħidlu missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek ma jistħoqlix aktar li nissejjaħ ibnek. Għamilni bħal wieħed mill-ħaddiema tiegħek. U qam u tela għalant missieru. Kif kien għadu fil-bogħod raħ missieru u mqanqal mill-ħasra mar jiġri u ntefa' fuq għonqu u bisu. Qallu ibnu: missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek ma jistħoqlix aktar li nissejjaħ ibnek. Qal missieru lill-qaddejja tiegħu: ġibu malajr l-aħjar libsa u libsu ilu, edulu ċurket fidu u l-qorq f'riġlejh u ġibu l-oġol imsemmen, oqtluh ħaniklu nifirħu. Għax dan ibni kien mejjet u reġa' għal ħajja, kien mitluf u nstab. U bdew jifirħu. Kien it-tifel il-kbir il-għalqa. X'kien kien ġej joqorob lejn id-dar sa mad-daq u s-sfin, sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih x'kien dan. Qallu: ġieħuk u missierek qatel l-oġol imsemmen għax reġa' sabu qawwi u sħiħ. Għadab u ma rridx jidħol u ħareġ missieru jitolbu, imma hu jieġeb lill-missieru: ara, illi dawn is-snin kollha naħdimlek u qatt ma ksirt il-kelma tiegħek u lili qatt ma tajtni gidi biex nifraħ mal-ħbieb. Iżda meta ġie dak il-bnek li ħela ġidu man-nisa żinja, tiltlu l-oġol imsemmen. Imma hu qallu: ibni, inti dejjem miegħi u kull ma għandi huwa tiegħek. Ma kien jeħtieġ li nifirħu u nitennew għax dan ħuk kien mejjet u reġa' ħa il-ħajja, kien mitluf u nstab. Qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu prokuratur u dan xlewh bħala wieħed li kien jaħlilu ġidu. Sejjaħlu u qallu: x'inhu dan li qiegħed nisma' fuqek? Għati l-kont tal-prokura tiegħek għax ma tistax tibqa' teħoddi ħsieb ġidi.
qal il-prokuratur fih innifsu, x'nagħmel issa li sidi se jneħħili l-prokura? Nażaq ma niflaħx, nitlob, nistħi, nafx għandi nagħmel biex meta nitneħħa minn xogħli jilqgħuni fid-djarhom u sejjaħ wieħed il-midjunin kollha ta' sidu u qal lill-ewwel wieħed: kemm għandek tagħti lil sidi? Wieġbu: midbar mill-żejt. Qallu: aqbad il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda u ikteb malajr 50. Imbagħad qal lill-ieħor: u int kemm għandek tagħti? Wieġeb: miċkora qamħ. Qallu: aqbad il-karti tiegħek u ikteb 80. U faħħar is-sejt bix-xkejl ta' dak il-prokuratur li ħadem bil-ħżunija. Għax uliet din id-dinja moħħhom aktar jilħqilhom minn uliet id-dawl fl-imġieba tagħhom man-nies ta' żmienhom. U jien ngħidilkom, għamlu għalikom ħbieb minn leħilawġ biex meta ma jibqalkomx jilqgħukom fl-għamajjar ta' dejjem. Minnu fidil fil-ftit u fidil ukoll fil-ħafna. U minnu qarrieq fil-ftit u qarrieq ukoll fil-ħafna. Mela jekk fi leħilawġ ma kontux fidili, leħ il-ħaq min jerħijulkom fidejkom? U jekk ma kontux fidili f'dak li ju ta' għajrkom, min jagħtikom dak li ju ta'kom? L-ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew jobot il-wieħed u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u xejn ma jqis l-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-flus. Kienu jisimgħu dan kollu l-Fariżin, ħbieb tal-flus, u kienu jiddieħku bih u qalilhom: intom li turu rwieħkom nies sewwa quddiem il-bnedmin, imma Alla jaraf qalbkom, għax dak li hu għoli fost il-bnedmin hu mistkerraħ quddiem Alla. Il-liġi u l-profeti jaslu sa Ġwanni, minn dak iż-żmien il hawn tixxandar is-saltna ta' Alla u kulħadd jitħabat għalija. Eħfefu li jgħaddu s-sema u l-ard milli taqa' tikka waħda mill-liġi. Kull min jibgħat lil martu u jiżżewweġ oħra jiżni, u min jiżżewweġ il-mibgħuta minn żewġa jiżni. Kien hemm raġel għani li kien jilbes il-porpra u għażel fin u kien ikollu kuljum mejda bil-ħala. U wieħed fqejr jismu Lazzru kien jinxteħed f'dejn il-bieb tiegħu kollu ġrieħi. Kien jixtieq jimla zaqqu b'dak li kien jaqa' minn fuq il-mejda tal-għali. U l-klieb kienu jiġu jilaqulu l-ġrieħi. Mela miet il-fqejr u kien maħut mill-anġli fi ħdan Abraham. Miet il-għani u kien mitfun. Kif kien fil-infern għal pid-batija, refa' jnejh u ra lill-Abraham mill-bot u l-Lazzru fi ħdanu. Għajjat u qal: missieri Abraham, ħenna għalija ibgħat il-Lazzru u bil-tarf sebew fl-ilma u berridli il-sini għax muġuħ f'dan il-nar. Qal Abraham: ibni, ftakar li jint ħadġidek f'ħajtek u Lazzru ukoll id-deni. Issa hu hawn jitfarraġ u inti tbati. U fuq kollox bejna u bejnkom hemm firda kbira biex min irid jgħaddi minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' lanqas minn hemm jgħaddi għal għandna. Allu nitolbok missieri li tibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa biex iwissihom li ma jiġux huma wkoll f'dan il-post ta' tbatija. Allu Abraham: għandhom il-Musa u l-profeti ħajjisimgħuhom. Allu: le missieri Abraham, imma jekk xi ħadd mill-imwiet imur għandhom jindmu. Allu: jekk ma jisimgħux minn Musa u mill-profeti
lanqas jekk iqum wieħed mill-imwiet ma jemnu. Imbagħad qal Ġesu lid-dixxipli tiegħu: ma jistax ikun li ma jsirux skandli, imma ħażin għalih li jsiru minħabba fih. Ikun aħjar għalih jekk tiddendel Mon u ġebla tal-mitna u jintefa' l-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iż-żgħar. Iftħu għajnejkom. Jekk jaħtihuk widwu, u jekk jindem aħfirlu. U jekk jaħti lejk 7 darbit kuljum, u 7 darbit idur lejk u jgħidlek jisobija, aħfirlu. Qal l-apostli lill-mulej: żidilna t-twemmin. Qal il-mulej: jekk ikolkom twemmin daqs żerrija tal-mustarda u tgħidu lil din is-siġra tal-ġummajs inqala u tħawwel fil-baħar, tisma' minnkom. Min minnkom ikollu ħaddiem jaħrad jew jirab u xin jiġi mill-għalqa jgħidlu: Isa, oqgħod malajr fuq il-mejda. Imma jgħidlu: ħejjili x'niekol, tħażżem u servini sakemm nikol u nixrob, imbagħad tikol u tixrob int. Jafulu hu lil qaddej talli jagħmel dak li jordnalu? Hekk intom, meta tagħmlu dak li jordnawlkom, ejdu: għaddejja bla fejda aħna, dak li kellna nagħmlu għamilnieh. U sejjer lejn Ġerusalemm għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilea. U kif daħal f'raħal ġew lejh 10 irġiel imġidma li waqfu fil-bogħod u għollew leħinhom u qalu: Mgħallem Ġesu, ħenna għalina. Malli rawhom qalilhom: morru, uru irwieħkom lill-qassisin. Huma qusejrin fiequ. Malli raw wieħed minnhom li fieq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar l-Alla, u ntefa' wiċċu fl-art f'riġlejh jiżiħħaj. Kien dan Samaritan. Qallu Ġesu: mhux l-10 fiequ u d-9 l-oħra fejnhom? Ma nstab ħadd li jerġa' lura u jfaħħar l-Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu: mur, twemminek fejk. Mistoqsi mill-Fariżin meta tiġi s-saltna ta' weġġibhom u qal: is-saltna ta' ma tiġix bid-dier, lanqas ma jgħidu ara hawn jew ara hemm, għax ara is-saltna ta' Alla jiġu fikom. U qal lid-dixxipli: jiġi żmien meta tixtiequ taraw wieħed minn jiem bin il-bniedem u ma tarawx. U jekk jgħidulkom ara hawn, ara hemm, titħarkux, tmorrux warajhom. Għax bħalma berqa toħroġ u tiddi minn tarf sa tarf tas-sema, hekk ikun bien il-bniedem fjumu. Imma jeħtieġ li l-ewwel ibati ħafna u jkun miċħud minn dan nisel. U bħalma ġara fi żmien Noaja, hekk ikun fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu u jixorbu, iżewġu u jiżżewġu, sa dakinhar li daħal Noe fl-arka, u ġie d-dilluvju u qeret il-kulħadd. Hekk ukoll bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu u jixorbu, ibiju u jixtru, iħawlu u jibnu. Imma dakinhar li ħareġ Lot minn Sodoma, kienet xita mis-sema tan-nar u kubrit li qerdet il-kulħadd. Hekk ikun fil-jum li fih jintaraf bin il-bniedem. Dakinhar min ikun fuq il-bejt u ħwejġu fid-dar ma jinżilx jieħodhom. U min ikun fl-għalqa lanqas ma jerġa' lura. Ftakru f'Mart Lot. Min ifittex jeħles ħajtu jitlifha, u min jitlifha iħarisha. Ngħidilkom li f'dak il-lejl minn 2 li jkunu fuq frix wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Minn 2 li jkunu jitħnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Staqsew: fejn mulej? Qalilhom: fejn ikun hemm il-ġisem, hemm jinġemgħu l-iqsra. Qalilhom t-tixbija biex jurihom li għandhom jitolbu dejjem bla ma jaqtgħu. Kien hemm imħallef belt li la kien jibża minn Alla u lanqas ma kien iqis lin-nies.
F'dik il-belt kien hemm marmla li ġiet għandu u qaltlu għamilha ħaq kontra il-għadu tiegħi. U dan żmien ma jridx. Wara dan qal fih innifsu, għalkemm ma nibżax minn Alla u ma nqis il-ħadd, iżda billi din l-armla ddejjaqni nagħmlilha ħaq biex ma tibqax tiġi tiksir li rasi. U qal il-mulej isimgħu x'jgħid l-imħallef ta' Dnewwa u Alla ma jagħmilx ħaq mal-maħturin tiegħu li jgħidu lejl u nar għalkemm jitnikker magħhom. Ngħidilkom li jagħmlilhom ħaq malajr, iżda taħsbu li bin il-bniedem meta jiġi isib it-twemmin fuq l-art. Qal lil xi wħud li minn għalihom kienu nies sewwa u kienu jmaqdru l-oħrajn din it-tixbija. Żewġ irġiel telgħu it-tempju jitolbu, wieħed kien Fariżew u l-ieħor Pubblikan. Il-Fariżew bil-wieqfa kien jitlob hekk ġo qalbu: Ja Alla, niżik ħajr li m'iniex bħan nies l-oħra ħallelin, inġusti, żienja jew bħal dan il-Pubblikan. Insum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma nikseb. Il-Pubblikan wieqaf fil-bogħod anqas ma ried jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma kien iħabbat fuq sidru u jgħid: Ja Alla, aħfirli lili midneb. Ngħidilkom li dan niżel daru bl-aħtija mhux dak, għax kull min jitolla jitniżżel u kull min jitniżżel jitolla. Kienu iġibulu it-trabi biex imissom, iżda id-dixxiepli ma li raw dan bdew iċanfruhom. Imma Ġesu sejħilhom lejh u qal: Ħalluhom l-itfal jiġu għandi u la żammuhomx, għax ta' minnu bħalhom hi s-saltna ta' smewwiet. Ngħidilkom is-sewwa li min ma jilqax is-saltna ta' Alla bħal tfajjel ma jidħolx fija. Staqsih wieħed kapu qallu: Mgħallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Wieġbu Ġesu: Għaliex issejjaħ li tajjeb? Ħadd mhu tajjeb ħlief wieħed Alla. Il-kmandamenti tafhom: la tiżninx, la toqtolx, la tisraqx, la tixieġ bil-gideb, weġġaħ il-missierek u l-ommok. Qallu: daw kollha ħaristhom sa minn żożiti. Kif sema dan qallu Ġesu: ħaġa waħda tonqsok, kull ma għandek bijew u qasmu lill-foqra u jkollok teżor fis-sema u ejja warajja. Malli sema tal-kliem sewet qalbu għax kien għana ħafna. Kif rajek Ġesu qal: kemm hu tqil li dawk li għandhom il-ġid jidħlu fis-saltna ta' Alla. Eħfef li jgħaddi ġemel mingħajn tal-abra milli jidħol għani fis-saltna ta' Alla. Qalulu dawk li kienu jisimgħu: mela min jista' jsalva? Qalilhom: dak li ma jistax ikun għal bnedmin jista' jkun għal Alla. Qal Pietru: ara, aħna ħallejna dak li kellna u ġejna warajk. U qalilhom: ngħidilkom is-sewwa li m'hemm ħadd li ħallal daru, il-mara, il-ħutu, il-ġenituri jew l-uliedu minħabba s-saltna ta' Alla u ma jeħux wisq aktar f'dan iż-żmien u fi żmien li ġej il-ħajja ta' dejjem. Imbagħad ħa 112 u qalilhom: ara, aħna tilejn Ġerusalemm u jseħħ kull ma kien miktub mill-profeti għal bin il-bniedem. Għax jagħtuh f'idejn il-pagani, jiddieħku bih, jgħajruh, jobsqulu fuqu, isawtuh u joqtluh u fit-tielet jum iqum. Iżda huma ma fehmu xejn minn dan, għax kien dal-kliem moħbi għalihom u ma kienux jafu x'kien jgħidilhom. Kif qorob lejn Ġeriko, wieħed agħma kien bil-qiegħda fit-triq jitlob. Malli sema l-ġemgħa għaddejja staqsa x'kien dan. Għarfuh li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. Beda jgħajjat u jgħid:
Ġesu bin David ħenna għalija. Dawk li kienu mexjin quddiem ċanfruh biex jiskot. Immu aktar kien jgħajjat: bin David ħenna għalija. Ġesu waqaf u ordna li jresquhulu. X'ħin kien ħdeħ saqsih: xi trid nagħmellek? Qal: mulej li nara. Qallu Ġesu: ara, twemminek fejqek. U minnu fih beda jara. U mar warajh ifaħħar l-Alla u l-poplu kollu kif radan rat tifħir lill-Alla. Daħal Ġeriko u kien għaddej minna. U kien hemm raġel jismu Zakkew li kien kap tal-pubblikani u kinani. Kien irid jara l-Ġesu min kien, imma ma setax minħabba l-ġema għax kien qasir fid-daqs. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u tela fuq tina selvaġġa biex jarah għax kellu jgħaddi minn hemm. X'in wasal f'dak l-imkien, ħares Ġesu l fuq u qallu: Zakkew, għaġġel inżel għax illum jeħtieġ li noqgħod f'darek. U niżel bil-għaġla u laqgħu bil-ferħa. X'ħin rawħ kulħadd beda jgerger u jgħid li għadda għand wieħed midneb. Imma Zakkew waqaf u qal lil mulej: mulej, se nagħti nofs ġidi lill-foqra u jekk sraqt xi ħaġa lil xi ħadd inrod daqshekk 4 darbiet. Qallu Ġesu: illum ġie li ħelsien lil din id-dar għax hu wkoll bin Abram, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jeħles dak li kien mitluf. Kif kienu jisimgħu dal-kliem, sit jgħidilhom tixbieħa oħra, għax kien qorob lejn Ġerusalemm. Huma kienu jaħsbu li s-saltna ta' Alla kienet se tidher dalwaqt. Mela qal: raġel ta' nisel ta' ġieħ mar fart il-bot biex jieħu s-seta ta' sultan u jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja minn tiegħu, tom 10 miniet u qalilhom: ħadmuhom sakemm niġi. Mela n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u batulu warajh xi messaġġiera jgħidu: ma rridux il dan isaltan fuqna. Meta ħa s-seta ta' sultan u reġa' lura, ordna li jsejħu dawk il-qaddejja li kien tahom il-flus biex ikun jaf kif ħaddimhom kull wieħed. Ġie l-ewwel wieħed u qal: ja sidi, il-mina tiegħek għamlet 10 miniet. Qallu: m'hawnx għalik ja qaddej tajjeb, għax kont fidil fil-ftit, hu ħakma fuq 10 bliet. Imbagħad ġie t-tieni u qal: il-mina tiegħek ja sidi għamlet 5 miniet. Lil dan qallu: u jintaħkem fuq 5 tibliet. Ġie ieħor qal: ja sidi, hawnni il-mina tiegħek li kelli merfuha f'maktur. Żgħid minnek għax int bniedem aħrax, tieħu dak li ma qedx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu: minn kliem fommok nagħmel ħaq minnek ja qaddej ħażin. Kont taf li jien bniedem aħrax nieħu dak li ma qedx u naħsad dak li ma żrajtx. Għax ma qedx flus il-bank biex meta niġi kont nieħdu bl-imax. Imbagħad qal lil dawk ta' madwaru: ħudulu l-mina u għatuha lil dak li għandu 10. Qalulu: ja sidi, għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jagħtuh u min m'għandux jeħdulu dak li għandu. U dawk l-edewwa tiegħi li ma radunix insaltan fuqhom ġibuhom hawn u waqtluhom quddiemi.